Jistaw ikunu taqom billi tamlunna like, tifollow jawna fuq il-paġni tagħna tal-medja soċjali. U issa, wasal il-ħin sabiex nilqa' lill-personalità tiegħi tal-lum il-kantanta drumroll Andreana De Battista! Kemmet komplikata ħalina. Qed nipprova ndawrek. Ma mhux aħjar komplikata fid-dinja. Insomma, aħjar mhux. Tkun daqsxejjek. Hello. Daqsxejn differenti. Hello. Good to see you again. Ibari li wkoll ilek ukoll. Eżatt, eżatt. Isman, kif inti l-ewwel? X'għandek lesta lija llum? Oh, mhux dejjem ikun affarijiet lesti jew dejjem, dejjem. Kif inti l-ewwel ħaġa kollox sew? Tajba ma ngergirx. Proset, jiena dejjem narak hekk pożittiva ħafna, dejjem tidher top notch bħalma ngħidu. U mela, u mela, eżatt. Isman, meta kont qed nagħmel ir-riċerka tiegħi hekk, sirt naf li inti graduata fix-xjenza, inti kont tal-liema wkoll. Mela, mela, ma jiena għamilt 20 sena nagħlem. Wow! 20 sena nallem, bdejt nallem Junior 6, kellom kien ikollhom 9, għamilt xi 9 snin nallem Junior 6, u mbagħad bdejt ngħajja. Daw jajuk it-tfal, jow bdejt ħajja. It-tfal għajewni. It-tfal iż-żara għajewni. Nħobbom ta' imma peress li gradu ta' fil-biologija, xtaqt nallem il-biologija, taf kif? Allura mbagħad tlajt form 3, 4 u 5 u kont nallem ma nafx kemm il-sena għamilt. 15 sena nallem 3, 4 u 5. Mbagħad ovvjament iltqajt ma' Melanie fil-proċess li kienet tgħallem l-Ingliż. U minn dejjem inħobbu dan l-affarijiet, television production u hekk, u bdejna naħdmu flimkien bil-mod part-time, u mbagħad isnadna x'nagħmlu. Neħdu r-riskju. Ekku. Ħadna r-riskju u sirna producers, presenters, etc. Imma hija jiena bdejt teacher. Wow, jiġifieri inti ma' Melanie kelli ġol iskola l-tqajt. Mela, le jien kont nafa qabel dik storja twila xi darba sidilna flimkien. Naħu mhux programm wieħed irridu mela. Kont nafa qabel niltaqgħu barra u hekk fim ta' xi sena żgħar minni u tħobb ta' għajda li sena żgħar minni. Insomma, kont nara paċe fil eċetra, kont naf mini, imma bad irtqajna sirna nafu l-xulxin sew l-iskola. Sewa, kellu jkun imnalla, mela. Mbagħad spiċċajna desk ma desk. Illa huwa x'bidha. Mbagħad ftaħna qalb ma qalb. U mbagħad sirna inseparabbli, God bless. Sewa, ġifieri, intom kontu desk ma desk ġewwa l-istafru, mhux hekk. Ħanajlek imsik il-lalliema l-oħra. Kienu nkunu entertained. Bla tubju. Kienu nkunu hemm xi bastorbju fl-istafru. Nista' nimmaġina, nista' nimmaġina. Isma', dan l-isem Andreana. Ajma. Għandek idea minn fej ġej? Dak ġej minn nanna Tommy, in-nanna Dirjana, li kien jisimha Adriana. Okej. Imma jien jogħġobni ħafna li sem Adriana, ma Andreana ma nafx minn fejn inventatu hom, irrid tibdu naqra. Sew, żidet l-enne u x'hekk. Ħadet minn Adriana, ħadet minn Andrea u semmitni Andreana. Ħadd ma jġibu tajjeb dal-isem. Kont ħanajlek. Ma jġibu tajjeb. Jiena taf x'għamilt ukoll hawn. Tibda daqsxejn x'istgħu jkunu l-isem tiegħek il-variabbli. Il-variabbli jekk biex għan-nies tkun iktar faċli li jiftakru. U għajdi daqsxejn hekk jogħġbuż daw tajjeb mela. L-ewwel waħda li tani kienet id-dea. Eħe? Ija. Dan ġibri sibta fil-AI u għek, sibta ċibri. Iva, eżat, eżat, parti mill-AI. Deja. Deja. Mux għazi. Goda, su, nħobbu. Ah, vera, eh? Kem nħobbu. Pox, jinstara, pox. Jow nkella Drea. Drea. Forse ħad lek laħar bitċa ta' jismek minn Andrea. Drea, kien hemm min jgħid li viċin ta' hekk, ma mhux eżatt kompli. Din ma nafx hekk toġbok xewle, Rea. Rea. Ma nħossniex reja ta'. Laqas sira. Iktar dejja minn ir-reja. Ah, taf li anke jiena ma nafx ħala hekk sajjiltek. U tani wkoll imma din diġà għandek Andy, jiġifieri qiegħda fil-passit tajjeb. Issa il-mama u l-papa jagħtu li nana. Eh? Nana. Nana. Nana u għadhom sallum jagħtu li nana u ma biss jagħtu li nana. Carlos jgħid li għan, Għandek dawk il-varjanti kollha. Għandek hemm ir-rid varjant. Veru għandek hemm trid. Isma' x'kif semmejna l-Endi. Il-karozza kif hin jor rajt? Il-karozza all right. Għandek Endi jisimha. Għalhekk qed niftakar fil-karozza. Għandek issuq bil-lajma kollha. Bil-mod, għad ninsuq bil-mod ħafna. Mhilux light citazzjoni for over speeding. Oh, żoq x'in din! Kif jista' jkun? Isma'ħa. Kienet triq fejn titmur vera vera slow, xorta slow kont sejra, imma nsertajt u kulħadd ħadd memmen għax jien vera nsuq bil-mod. L-eċitazzjoni u għattara!
fasna, ġifri jena għafas il-gas f'triq fejn is-soltu normali, eżempju jien naf tkun per eżempju ma nafx, l-inqas li tista' suq. Normalment f'Malta. U forsi kont qed insuq 62 ha. Sewwa. Fehmt kont attenta ta' Isma' għalli se jkun mhux dejta San Anton nu din. Ma nafx, naf li f'triq fejn suppost mhux super slow, jien kont sejra slow xorta. Ma ta' tlaq tara kif ta' Usħan ta' ta'. Like 100 euro. Ma nistax nifhem ġifieri mill-aħħar li ġejt mill-programm light citazzjoni fuq overspending l-aħħar. Light citazzjoni. Kif jista' jkun? Isma' dawk li forsi minn hawn minn ma jafx inti oħt Carlos. Jien oħt Carlos. Sewwa, eżatt, eżatt. Ikbar minnek tajb li ngħidu. Suppost m'għandekx għalfejn tgħid sewwa. Suppost tidher iżgħar. Imma insomma mi figur. Għax għall-importanti tgħidilha li jkber minnha. Min kien l-iktar mqareb bejnietkom għax it-tnejn mqareb. U kien mqareb eħe. U ħanajdlek, it-tnejn fuq tagħna, imma jiena nobdi ħafna u ma jobdix. Allura hu jekk pereżempju jrid jibqa' barra suppost il-kerfju dak iż-żmien fl-80s kienet fl-10 u kwart. U forsi l-papa kien jiġi għalina Paċevil. Li li tarani jemmet nistenna u hija tarah ġej bil-mot, vint? Mux jitaw għal daqsejn uħra li. U dak il-disco titħolx, jemmek tista t-mur, u hija kien imur, u jena Carlos. Għallina s-sammar, ma s fil papa. Mbat kien jajdilom ġimma ġimma taj wara, jajdilom għatar kif maġra li xej? Sewa, menu kien jajdilom imma. Għallina kien jajdilom, ma ġra taj wara. Jena nobdi, jessa ġerraċi dwej jakot nobdi. Ah, dek jew tobdi? ċertu regoli nobdijom, eżempju, ma nsuqx. Ma da l-unika dalba li soqx. Ċertu saqbad li fuq s-sew, għana xaw regola u kolli tajlik li ma s-sew s-sew bil-mot ħafna nabdijana. Hemm ċertu regoli nobdijom, hemm ċertu regoli. Forsi mdur daqxej maħħom. Mdur daqxej maħħom, ma laqwa li ma weġaw il-ħat. Proset, proset, diki. Isma ħammar għal-waqfa qasira ta' riklami, għan xinni ġulura, għan kunet nistaqsi l-Andriana, x'ti preferi bejn prezentatriċi, attriċi, kantanta u koll? Naraw, وارا دول وقفة قصيرة ريكلامي Jgħas fil-kumpanija ta' kantanta oħra semi finalista l-mużika mużika t-nitkellem ma' Andriana De Battista u qabel ma' morna reklami jan. Rixtat t-insaqsik, jgħax ti preferi, jgħax inti tamel ħafna affarijiet. Mela, nipreferi. Mela, jew prezentatriċi, naraw kukol t-reċta, t-kanta, ovvjament, s-sajda f-mużika mużika, ma' kemm ikollok tażel the top one. Ħanajlek xini, tkun producer ittik soddisfazzjon long term. Tkun meta tkun qed kanta on stage in-nies qed jirrispondu għalik. Isek qed tieħu ġilat dak il-ħin dik ir-raxxa ta' dak il-ħin. U mbagħad meta tkun on stage tgħid le this is where I want to be. Fint? Imma mbagħad pereżempju tkun qed iddaħħa u tara n-nies qed jisqu tgħid le hawnhekk ta'. U mbagħad tkun qed tippreżenta u qed tara li kulħadd qed jagħti kasek u għandek il-kontroll tajt ta'. Jiena naħseb performing inħobb ħafna ta' kull tip. Però nkanta meta nkun qed inkanta kanzunetta adattata lija bl-enerġija li bsa kif suppost, nċaqlaq kif suppost, tunni se ti rispondu. Kważi kważi għasek, anke mungu ċet nċaqlaq, anke għet nkanta song just bil-feeling u għattif mun il-nis, emmek dik ir-raxxija kbira. Tossa u kemmi sabiħa. Dik sabiħa ħafna. Veru. Isma, naraw kuk kollet nitkellmu fuq ir-reċtar ta' mill-karattru ta' Giovann. Issa l-aħħar li ġejt fuq Mani Kolon tkow, jinak xifta f'daq xejn inti vera mittix girly like, imma tilbesek. Le, meta kon zaħra kon boj. Literalment boj b'xari qasir u fil-fatt milux sibt ritratt tiegħi baby, aw, kelli xi 10-9, u l-pa' baby, u insomma, u battilhom għatilhom ara ġovan meta kien żgħira x'eżatt ekkol. Vera, kont ħanajlek jirrelata miegħek dan il-karattru. Ħafna. Ġovan nista' nkun minn dak it-tip biex literan biex nagħmel il-makeup nagħmlu jien. Faxar minuti nagħmel erba' lines għaw. Nintefa imparlekja. Eżat. U vera nirrelaxja minn. Allura, dak it-tip li soltu Andriana titkun dejjem irpużata u hekk. Ġovan kelma jista' jaqbad u jgħida. Eżatt. Allura vera nirrelaxja Ġovan. Nista' nkun kif irrid. Għax imma niftakar ukoll darba kont rajt intervista tiegħek u għatli tiddejjaq taqbad ma' n-nies imma l-karattru ta' Giovan. Veru, jien niddejjaq. Imma żomm daqsxejn, meta żomm, meta jkun Giovan, in-nies ikunu jafu u aċċettaw li ħanaqbad magħhom.
Għasħedha f-karattru. Minix ħammur, per eżempju, jina n-noqbot daw il-pranks. Meta bnidem ma jafx. N-noqbodhom imma literalment laqas nara television jekk ikun hemm kienu daw popolari, films popolari tal-pranks. Forget it. Għax niddejjaq, nistressi għal dak li jkun, niddejjaq nittensjaħ, fim? Imma jekk tiġi fil-van tiegħi u il-van tagħna mhux tiegħi, ma ta' farsi ta' Giovanni. Tiġi fil-van ta' Giovanni, taf li ħanaqbad miegħek u tkompli taqbad miegħi lura. Imbagħad ġbin jekk qed taqbad miegħi naqbad miegħek. Plus 10 snin ta' min imissu naqla jien. I'm giving back, fim? Fajn li ta' wara 10 snin. Allura issa qed tittieni l-permess biex ngħaddis minn dik, mhinix ħammur over the line żgur għax ma nħobbx. Taf kif? Isma' biex inkomplu nsiru nafuka ħejra għandi din l-logħba ħelwa ħelwa. Mal-kantenti kollha jisimha' għażel waħda. Tajjeb, minuta kollha x'għandna, ħanajduha flimkien tajjeb. Ħammarwa l-logħba għażel waħda. Il-minuta tiegħek se titla' min issa tittażilli waħda u tgħidli għal xiex, tajjeb. Londra jew Pariġi. Londra. Għalxiex? Għax mandi ħafna memorji, għax hemm ħafna xtixtri u għax tradizzjoni tal-familja. Proset, fil-Valentine su preferi taqla ċikkulata jew fjuri? Ċikkulata, xina li għal-fjuri tal-jom ġopot u ma toqtolomx, allora ċikkulata mnaqon nikola bil-mod ħafna għandhom xi tlaċċuri. Għaddum, mela mhux bħali. Isma' bħala preżentatriċi xi preferi tar-radju jew kellha tat-television? Television. Le, anke radju. Qed ngħidlek radju لا تتنيتا عشان التلفزيون عشان هوب ميدر بلين عزو تلفزيون تلفزيون ليدر يو فولوير كلتانت عندك بزون تكون ليدر و كلتانت عندك بزون تكون فولوير ترو في الفيلمز شتي بريفيري ساي فاي او بيوغرافيا او ماي جود كمان بلوز بولي او بهار تافلي بول اوكي بيش اوم قبل الالارم يو ورا الالارم قبل فانسي ريستورانت يو فاست فود فانسي في الصيف بتيه يو دوليه بتيه شتي بريفيري دار مودرنا يو دار كلاسيكا مودرنا تاف التاتسا يو تاف الماغ ما الماغ فورجيت تاف التاتسا ما يمسوش فيرا لا لا انا دي دار دار نرى في الترسبرنتي والماغ تراديزيونالي الماغ ما تاشي يكون بلو يو احمر يو احدر Irrid ikun abjad jew daqsxejn kannella. La ja ħassra. Il-kuluri dejjaqni mal-ħalib, irrid il-kulur tal-ħalib. Xej laħwa komplikata din marara. Ejna l-programm m'għandix dubju għalli meta tiġi darb'oħra ħan sibu xi ngħidu sewwa miegħek. Eżatt, isma' malajr il-kanzunetta tiegħek li qiegħda f'mużika mużika biha il-kanzunetta li jum kompożitur Ciprian Kassar, awtur Emil Kaleja Bejlis. Xi tgħidli dwarha? Kanzunetta l-qalbi ħafna Kienet idea attualment ta' Mark Kaleja Bejlis, hu Emil li jieħu ħsiebi fil-kamp tal-kant u qalli naħseb di diska diska hekk hekk u hekk tixraq lek ejja nagħmlu hekk hekk u hekk x'tixtieq għattu rrida fuq dan it-tema illi għax jiena mbagħti mill-ansjetà wkoll. Allura rrid kanzunetta illi tinkoraġix il dak li jkun biex jibqa' dej. U għall-qalbi ħafna ħafna happy li ħdimt ma' Ciprian u Emil. Maċ vera ħarġu song. E femni, jina il-favorita tija ju issa naraw mux il-publiku. Ma jina vera l-qalbi, għadda xe għab-tempo, ekku kol. Tajib, nawgura l-ek il-kanzunetta l-jum, semifinalist oħra minn mużika, mużika, grazzi Andriana tal-li kont miħaj. Għanti da xe n-rigali u kol jina tam. Għandek Viva Serious Next Hazelnut to Chocolate Cream Filling, grazzi għal Poland Waters, ktib minn Ant Horizons, pjanta, grazzi għal Innovative Greens u għandek u kol. Selezzjoni ta' fuqja minn Fejtazel ta' ditta pari, grazzi għal Poland Water. U, serlo frilek, jew Romantic Glamour, jew inkella Romantic Princess. Romantic Glamour, qalbi. Glamour, użgur. Biex inkomplu nidru. Grazzi miżdid. Thank you. Grazzi mill-qalb. Palma nkoll nirringrazzja l-sponsors li jieħdu ħsiebi ta' kuljum għal xari, Hair by John and Knockout Soppardi, Liz minn Beth Wellness Studio għal kura ta' wiċċi bi prodotti dermalogika, grazzi li Chic Med Aesthetics Clinic, Makeup Factory by Diane Nikolic, Vigo Menswear għal WHCI u grazzi wkoll il-Matteus Grasso minn A New Better Life li juħsib it-tondjaturi ta' wis fel ta' zaqqi sewwa. Grazzi Matteus, grazzi lilkom telespettaturi, l-appuntamenti għal ma'kom dejjem wara l-aħbarijiet ta' 7 u nofs hawnhekk fuq 1. Il-lejla tajba.